L-Europarlamentari Nazzjonalista Francis Zammi Dimek naqas milli jikkundanna l-aġir ta' David Kasa li talab lill-ġurnalist Xavier Balzan biex jiżvela s-sors tiegħu b'rabta ma' stejjer li żvelaw li kien jagħmel użu eċċessiv mid-droga kokaina. Il-ġimgħa li għadda l-qorti waqfet lill-Jason Azzopardi li qed jidher għal Kasa fi proċeduri tal-ibel kontrih milli jkompli jistaqsi lil Balzan min kien is-sors tal-istejjer tiegħu. Emil inaċċettabbli fi kliem il-President tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin. Mistoqsi minn One News jikkundannax lil Kasa u jekk hux aċċettabbli għalih li Kasa jrid ikun jaf min huma l-whistleblowers f'Malta, Zammi Dimek li għamel snin jgħallem il-liġi tax-xandir fl-Università naqas milli jikkundannax u saħan sitra għalilna li Kasa qiegħed jiddefendi lill-ġurnaliżmu investigattiv. Bla dubju dak li huwa għamel hemmhekk u anki f'okkażjonijiet oħrajn, jagħti prova ta' kemm hu qiegħed fost oħrajn b'difiża totali tal-ġurnaliżmu ħieles, tal-ġurnaliżmu indipendenti, tal-ġurnaliżmu investigattiv. Minkejja li l-qorti waqfet lil Jason Azzopardi milli jkompli jistaqsi lil Balzan dwar is-sors tiegħu, Francis Zammi Dimek tenna li Kasa qed jagħmel l-almu tiegħu biex jiddefendi lill-ġurnaliżmu investigattiv. Inti semmejt li kont nagħlem da' suġġett huwa marbut mhux biss mad-dritt tal-espressjoni tagħhom, ma mad-dritt tal-espressjoni tagħna. Il-ġurnalisti li jridu daw fil-qorti qed isaqsi Xavier Balzan biex irrid nara l-kuntest eżatt għax intqal mhux noqgħod fuq dak sempliċement li kien ikkwotat fil-gazzetti. Dan minkejja li fl-aħħar jumejn ma kien hemm ebda ċaħda ta' dak irrapportat fil-medja fejn ġi żvelat ukoll li Kasa ma fetaħ l-ebda libell dwar l-istejjer li allegaw li kien qed jagħmel użu mill-kokaina. Minnaħa tiegħu il-kelliem għas-saħħa tal-Partit Nazzjonalista, Stephen Spiteri, naqas ukoll milli jikkundanna lil Kasa u ħarab jiġri minn fuq il-post. Qabel miegħek imminti m'għandekx imminti m'għandekx opinjoni jiġifieri ma tikkundannax. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.